daqs kem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jilħamarniġ jizda joġobni li herġaluna mitri ħazina u jibda jiex. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Marija Bonnici. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fiċ-ċokon tagħna mulej nitolbu l-ħniena tiegħek biex nuru l-indiema tagħna billi nbidlu ħajjitna u nitħarġu b'emejjel tajba biex b'qalb safja nibqgħu sħaħ fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek ħalli bekk nitħejjew sewwa għal festi tal-Għid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-Eżodu. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil-Mosè: mur u inżel għaliex tħassar il-poplu tiegħek li inti tellajt mill-Eġittu. Malaj warbu mit-triq li jiena wrejthom, għamlu għalihom oġol tal-metall imdewweb. Niżlu wiċċhom fl-art imuh u offrewlu sagrifiċċju u qalu: dawn huma l-Alla tiegħek, Iżrael, li tellowk mill-art tal-Eġittu. U l-mulej jissokta jgħid lil-Mosè: jiena ħarist lejn dan il-poplu u rajt li hu poplu ta' ras iebsa. Ħallini waħdi, issa ħalli nixer il-kolla tiegħi għalihom u neqridhom u lilek nagħmlek ġenż kbir. Mosè imbagħad talab biħniena qudiem il-mulej Alla tiegħu u qal: għaliex, mulej, tixel bil-kolla tiegħek għall-poplu tiegħek li int bħila kbira u bit qawwija ħriġtu mill-art tal-Eġittu. L-għala għandhom jgħidu l-Eġizzjani: araw x'dan jagħmlilhom, ħariġhom biex itemmhom fil-muntani u jeqridhom minn wiċċ l-art. Erġa' lura mis-saħħna tal-kolla tiegħek u reġġa' lura l-ħsara li trid tagħmel lill-poplu tiegħek. Ftakar f'Abraham, f'Iżak u f'Iżrael il-qaddejja tiegħek li jint ħliftilhom bik innifsek u għedtilhom: inkattar in-nisel tagħkom bħal kwiekeb tas-sema u din l-art kollha li jien wett nagħtiha lil nislilkom bħala wirt għal dejjem. U l-mulej nidem mill-ħsara li qal li kien se jagħmel lill-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Ftakar fija, mulej, f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Ftakar fija, mulej, f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Għamlu oġol ħdejn il-ħoreb, qimu xbija tal-metall imdewweb. Bidlu l-Alla il-glorja tagħhom ma' xbija ta' gendus jiekol il-ħaxix. Ftakar fija, mulej, f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Unsew l-Alla li salvhom, li għamel ħwejjeġ bar fl-Eġittu, eġubijiet fl-art ta' Ħam, ħwejjeġ tal-biża fil-baħar tal-Qasab. Ftakar fija, mulej, f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Kien għamel ħsieb li jqridhom li ma kienx għal Mosè il-mażul tiegħu li waqaf fis-selħa tas-sur qudiemu biex iberdu
u ma jqridhomx. Ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Inqumu bil-wifqa l-Evanġelju. Gloria u tifħi ilek Kristu. Alla hekk ħabb lid-dinja li tal-ibnu l-waħdieni biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-Lut: kieku jien kelli nagħti xhieda fuq jien nifsi, ix-xhieda tiegħi ma kinitx tkun minna. Hemm ħadd ieħor li jagħti xhieda fuqi u jien naf li x-xhieda li jagħti fuqi hu hija minna. Intom battu tistaqsu lil Ġwanni u hu ta' xhieda għall-verità. Mhux għax jien għandi bżonn ix-xhieda ta' bniedem, imma qiegħed ngħidilkom dan għas-salvazzjoni tagħkom. Għax dak kien mużbieħ jixel u jiddi, u intom għal ftit ridtu tifirħu bid-dawl tiegħu. Iżda jien għandi xhieda akbar minn dik ta' Ġwanni, għax l-emejjel li tani il-missier biex intemmhom, jiġifieri dawn l-istess emejjel li jien qiegħed nagħmel, jiġdu għalija li kien il-missier li batni. U dak li jagħti xhieda fuqi huwa dak stess li batni, il-missier, li intom qatt ma smajtu leħnu u lanqas rajtu il-bixra ta' wiċċu u l-kelma tiegħu ma tinsabx fikom, għax intom m'intomx temnu lil dak li huwa bat. Intom tistudjaw l-Iskrittura għax taħsbu li fija hemm il-ħajja ta' dejjem, din tagħti xhieda għalija u madankollu ma tridux tiġu għandi biex ikolkom il-ħajja. Jien ma nieħu l-ebda glorja mill-bnedmin, imma jien għalilkom nafkom, naf li l-imħabba ta' Alla ma tinsabx fikom. Jiena ġejt fisem missieri u intom ma lqajtunix. Jekk ħadd ieħor jiġi f'ismu stess, intom tilqgħuh. Imma kif jista' ikun li temnu intom u li tieħdu l-glorja mingħand xulxejn waqt li xejn ma tfittxu l-glorja li tiġi mingħand Alla u uħud? Xejn la taħsbu li se nkun jien li nakkużakom quddiem il-missier. Dak li jakkużakom huwa Mosè li fih qedtu it-tama tagħkom. Għax kieku kontu temnu lil Mosè, kontu temnu lili wkoll, għax Mosè fuqi kiteb. Imma jekk intom ma temnux dak li kitbilkom hu, kif se temnu dak li ngħidilkom jien? Il-kelma tal-mulej. Ir-randan kif edna iżjies li qed joqrob fit-tmiem tiegħu. Wastidina biex aħna niġġeddu fil-mulej. U kif jien nista' niġġedded fih? Billi jiena narbel lili nnifsi u nistaqsi nħalli dawn id-domandi jew aħjar dan id-diskors jibes li Ġesu biswiet ta' qalb b'niket jagħmel lin-niesu, jagħmel lill-Fariżej, jagħmel lill-poplu li kien jiftaħar li hu għandu il-Alla bħala l-mexxej tiegħu. Kemm hija frażi qiebsa. Intom tistudjaw l-Iskrittura madankollu ma tridux tiġu għandi biex ikolkom il-ħajja. Nistgħu ngħidu il-mulej jista' jgħidilna intom tiġu l-Knisja,
Tisimgħu ħafna drabi il-kelma ta' Alla u għadkom il-bogħod minni. Għaliex il-kelma tiegħi taw ġuwa temnuha kważi fejn jaqblilkom u aktar mill-kelma tiegħi temnu aktar il-kelma ta' bniedem. Il-kelma ta' bniedem li għandu l-poter, il-kelma ta' politikant, il-kelma ta' xi professur għaref, il-kelma tal-gazzetta, il-kelma tal-aħbarijiet. U il-kelma ta' Alla għandha post fil-qalb tiegħi. Ejjew hekk inħallu dan il-kelmiet għax fl-aħħar mill-aħħar il-kelma ma tinsabx fikom għax intom mintomx temnu dak li l-Mulej bagħat. Kemm drabi biex immaqdru il-kelma immaqdru lil dak li jwaslilna l-kelma, lis-saċerdot, lill-Knisja, biex ikolli skuża biex dejkien il-kelma tal-Mulej ma ngħixiex. Ma ninsewx kollha kemm aħna bnedmin u kollha kemm aħna anke jien magħkom mhux għax qiegħed hawnhekk jien aħjar minnkom, imma kollha kemm aħna mistiedna biex illum partikolarment nagħmlu din id-domanda. Jien verament qed inħalli il-kelma tiegħi tinżel f'qalbi, qed nagħti widen għall-kelma ta' Alla jew qed nagħżel il-kliem vojt ta' ħaddieħor. Ħuti eżies, ejjew nitolbu lill-Alla l-Missier li poġġa l-liġi tiegħu u l-kelma tiegħu f'qalbna. Ħalli bil-qawwa tal-Ispirtu aħna nilqgħuha u ngħixuha. Ngħidu flimkien birek il-poplu tiegħek Mulej, birek il-poplu tiegħek Mulej. Għar-reliġjużi kontemplattivi biex joffru ħajjithom u jidħlu quddiem Alla għal ħuthom il-bnedmin kollha nitolbu. Għal dawk il-bnedmin li warbu lilek Alla ħaj u veru u ħolqu għalihom idoli oħra nitolbu. Għalina billi nsiru midħla tas-sew tal-kelma imqazza u inħallu l-din il-kelma tiegħek tmexxi il-passi tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbu. Għalina l-koll. Aħna li nemmnu l-kelmiet tal-Verġni Mbierka li l-ħnina tiegħek tinferex kull żmien biex aħna wkoll narfu nuru ħniena u maħfra lejn xulxejn. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej, aħfer il-ħtijiet tal-poplu tiegħek, għax aħna rridu nfittxu lilek int li int il-qawwa lis-salvana bi Kristus Siedna. Hennalina Mulej, hennalina, hennalina Mulej, hennalina.
lek mulejn l-qlub na jismana għalix fiki tamajna finike enna lina mulejn enna lina so benin midnu mitali moti nitolbuk trotti l-mafra tal-ħsara enna lina mulej enna lina nadda f'lubna mitteba tal-ħtija u saħana bil-faraġ tal-ħnija enna lina mulej enna lina. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel u Alla li tista' kollox li jis-sagrifiċċju li nofrulek inaddaf lilna b'nedmin dgħajfa minn kull ħażen u jkun dejjem il-ħarsien qawwi tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il fuq. Nizzu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int għas-saħħa ta' wliedek u għat-teġdejt u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fejh ifittxu jinħallu mill-ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' l dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr dan id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirrit għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha
wittaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien għall-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrejb iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdejt kelma waħda, ruħi tkun fejn. fahidu fuq
Jew fiskiet nirringrazzjaw il-mulej u nitolbuh jatina tassew il-qawwa li nħallu il-kelma tiegħu tmexxina. Nitolbu. It-qarbina li jagħmilna mulej, issaffina u teħlisna minn kull dnub biex il-kuxjenza tagħna tinħall minn kull irbit taħtija u bil-grazzja tiegħek niksbu il-fejqan sħiħ bi Kristus Jedna. Xi nfakkarkom li propju nhar il-ħadd li ġej l-Isqof Anton sejjer imexxi il-Via Sagra tul il-għolja ta' Ammar. U għalhekk ma jkunx hawn qudiesa fil-5. Il-Via Sagra tibda fil-4:30 ta' wara nofsinhar. Tinsewx li il-ħadd inkunu libna għas-sija tas-sajf, ġifieri s-sibt fil-għaxija rridu immexxu l-arloġġ sija il-qudiem. Il-Via Sagra tibda lek fil-4:30 nhar il-ħadd li ġej li se tkun ukoll imxandra fuq Radio Marija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Jew hekk nafdaw f'riġlejn Omna Marija, il-moribondi, uħutna l-morda li qegħdin ibatu biex jarfu jaqdu id-batija tagħhom mas-salib ta' Kristu. Għax hemm biss fis-salib tal-mulej hemm is-salvazzjoni tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Wieqfa kienet imbikkiha, l-om ħdejn bina fid-batiha. Fuq salib jimden ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar bluġieħ mitmuha, nifet sejfin liknet, kem dbatiha f'qalb uġuha, li madweja li finiha, ħasset l-om imbirka, meta jmut il-ġisem tagħna, ħamel int li r-ruħ tistana.